Din il-wirja illi bħalissa dal-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija tir-Repubblika l-Belt naraw il-krani tal-ipoġew ta' ħalsafliini. Pratikament daw il-krani kienu nstabu fl-ipoġew, kienu nstabu mhux daqshekk f'preservazzjoni tajjeb allura naftit minnu dal-materjal ta' fdalijiet umani. Pratikament li għamilna għadna tim ta' arkeologi, osteologi u anka tabib illi rajnihom, osservajnihom u ktibna r-riżultati tagħhom jiġifieri għadin f'din il-wirja għall-pubbliku biex jiġi jkun iktar jaf fuqhom. Mela, aħna għamilna studju fuq l-iskeletri minn l-ħajpoġejum tal-ħalsafliini. Imma għadin naraw li l-population kien ħafna simili minn tagħna tal-lum, ġifieri kien hemm mix ta' irġiel, tal-mara, tat-tfal, tal-adulti. U kellhom ħafna mill-istess problemi li aħna stess għandna llum tal-mart, tal-malnutrition. U li aħna din nagħmlu studja biex nippruvaw naraw eżatt kif kienu jgħixu f'dawk iż-żmien. Kif x'beqa tajjeb xarren kienet ikun hemm ħafna teoriji fuq dawn l-iskalż li kienu nstabu l-ħajpoġijhom. L-iktar minħabba kif qalet hi li billi ftit minnhom kienu tawwalin. U jina kejjiltom kolla u kolla iktar tawwalin mill-moderni. U speċjalment din din l-iskutella din li għandha waħd mis-suturi nieqsa. Dina għajmet ħafna kontroversja, speċjalment li fuq il-possibilità ta' li kienet aliens, kienu aliens. Allura jiena dħalt magħhom biex nipprova nagħti spjegazzjoni medika għal dik il-forma. U rnexxilna u miktuba kollha hawnhekk. Fil-xhur li ġejjin ħankomplu nistudjawhom l-irjus u l-għadam l-oħra li għandna. U daw ħajatuna iktar informazzjoni rigward min kienu daw in-nies. Ħanamlu wkoll nippruvaw nagħmlu testing bħal maw il-DNA fuqhom biex nippruvaw naraw minn fejn daw in-nies kienu ġejjin, l-antenati tagħhom. Nagħmlu affarijiet bħal testing fuq l-isotopes. Probabilment minn snienhom, ħalli naraw x'dieta pereżempju kienu qed jieklu u anki nistudjaw iktar meta għexu daw in-nies ukoll. Ħanamlu wkoll CT scanning ta' daw l-iskalż u nkunu nafu iktar aħjar kif kienu qed jgħixu daw in-nies fi żmien il-Neolitiku.